offerta fantastika għal-back to school mingħand il-Forestals Matrix. Kull min jixxi laptop se jingħata ta' voucher ta' 100 euro li jissara fuq kwalinkwa prodott li trid. Il-prezzijiet tal-laptop se jibdew minn 299 euro biss u tista' wkoll tħallas fix-xahar. Mela titlifx din l-opportunità, laptops tal-aqwa ditti fosthom HP o Lenovo minn 299 euro biss. U tinsewx, mal-laptop se tingħataw voucher ta' 100 euro li jissara fuq kwalinkwa prodott li trid mill-ħwienet kollha ta' Forestals u Matrix.